Il-kanċer tas-sider hu fost l-aktar kanċer frekwenti f'Malta bi 350 każ ġdid kull sena. Grazzi għal professjonisti Maltin hawn rata ta' sopravivenza ta' 87% minn dan il-kanċer. Din il-marda għandha tkun miġġielda b'kull mod possibbli u għalhekk il-Partit Nazzjonalista se jressa aktar proposti li jkunu bbażati fuq konsultazzjoni mal-professjonisti fis-settur. Dan qalu l-Europarlamentari Francis Zamidemek waqt żjara fl-Agatha Breast Unit fil-Isptar Mater Dei li matula iltaqa' mal-professjonisti li b'tant dedikazzjoni joffru kura lill-pazjenti tal-kanċer. Zamidemek elenka l-proposti tal-Partit Nazzjonalista fejn tidħol il-ġlieda kontra l-kanċer tas-sider li wħud ġej mill-professjonisti stess u laqdiet, fosthom investiment akbar fil-breast clinic biex tiżviluppa aktar u tkompli fil-mira ambizzjuża tagħha li tkun ċertifikata mill-European Society of Breast Cancer Specialists, aktar empowerment tal-pazjent sabiex dawn ikunu jistgħu isaqsu għal trattament multidixxiplinarju u programmi ta' prevenzjoni fl-iskejjel minn età żgħira fuq konsum ta' ikel tajjeb u programmi ta' ħajja sana permezz ta' eżerċizzju. Francis Zamidemek enfasizza li l-ġlieda kontra l-obeżità hi kruċjali skont dak li qed jgħiduh l-istess professjonisti u żied li għalhekk dawn il-proposti wkoll jikkumplementaw dak li qed jipproponu il-professjonisti u faħħar il-ħidma tal-professjonisti li wassal biex Malta kisbet riżultati aqwa minn pajjiżi bħal Franza, Belġu, Danimarka, Ġermanja, l-Ingilterra u l-Italja fost oħrajn fejn tidħol trattament ta' persuni li esperjenzaw il-kanċer tas-sider. Aktar kmieni dan ix-xahar fil-Parlament Ewropew sar dibattitu dwar il-kanċer fost in-nisa u Francis Zamidemek appella sabiex ikun hemm aktar għarfien sabiex tiżdied ir-rata ta' screening fost in-nisa imsejħa biex jipparteċipaw f'dan il-programm.